Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija naqas milli jieħu passi dwar allegat aġir kriminali minn membri tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista minkejja li għandu fidejh evidenza li tissostanzja dan. L-allegazzjoni saret minn Pier Portelli, l-eks kap tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista, fl-ittra ta' riżenja tiegħu fl-14 ta' Ġunju li għadda. Dakinhar fi sfond ta' inkwit kbir fil-Partit Nazzjonalista, allega li deputati fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista enu attività kriminali minn terzi biex itajru lil Delija minn kap tal-partit. Mistoqsi x'passi ħad dwar dawn l-akkużi serji li saru fil-konfront ta' deputati tiegħu, Delija qal li meta sejjaħlu l-Kummissarju tal-Standards wieġbu li ma kellu l-ebda informazzjoni. Għajjat li l-Kummissarju tal-Standards fuq l-istess soġġett jiena tkellimt jiena m'għandi ebda informazzjoni li kien hemm ebda attività kriminali u kull min jaf b'attività kriminali jekk tasal għandi nieħu l-passi minnu fih. Din id-dikjerazzjoni tikkuntrasta bil-kbir ma' dak li kien iddikjara Pier Portelli f'Ġunju li għadda malli xiref il-barra mid-Dar Ċentrali għall-aħħar darba bħala kap tal-Midja Nazzjonalista. Attivitajiet li saru minn terzi persuni kontra Adrian u kontra l-familja tiegħu. Illi dawn il-persuni minkejja dak li għamlu u li Adrian Delija ġabar l-evidenza daw ġew sostnuti u mejjuni minn xi wħud minn daw il-persuni li tinsemmi. Dakinhar Portelli kien qal li Delija mexa b'kawtela kbira u ma kienx se jagħmel dak li għażel ma jagħmilx Delija, jiġifieri li jmur bil-każ għand il-pulizija. U mhux se nkun jien illi nagħmel dak illi għażel illi ma jagħmilxu, mexa b'kawtela kbira u prova kemm jista' għad-detriment tal-ħajja tiegħu u tal-familja tiegħu prova kemm jista' jkun l-miet jikkalmu. Hawnhekk sansitra ddikjara li l-kap nazzjonalista kellu evidenza li kienet iddikjarata. Però hemm terzi persuni illi għamlu affarijiet u nerġa' ngħid Adrian għandu l-evidenzi tagħhom u mhux għax Mari għamela tal-investigatur imma lix għandu evidenzi dikjarati u di żgur m'għandix tiġi permessa. Mistoqsi mill-preżentaturi jekk tkellimx ma' Pier Portelli dwar dan il-każ, Delija qal li Portelli m'għadux funzjonarju tal-Partit Nazzjonalista. Da minkejja li Pier Portelli baqa' fl-eżekuttiv tal-istess Partit Nazzjonalista. Il-Pier Portelli ma kellimtux biex iċċaralek? Jiena Pier Portelli taf inti li jumejn wara dik telaq m'għadux funzjonarju la ta' partit laqas tal-Midja tagħna. Fix-xhieda tagħhom qudiem il-Kummissarju tal-Standards kemm Delija u kif ukoll Portelli naqsu milli jikkoperaw bil-konsegwenza li l-investigazzjoni ma waslet għall-imkien. Il-Kummissarju għall-Standards kien ċar ħafna meta kiteb li dak allegat lilu seta' kien materja li tintbagħat għand il-Kummissarju tal-Pulizija. Xi ħaġa li Delija naqas milli jagħmel minkejja li skont Portelli għandu l-evidenza f'idejh. Referejt il-każ il-Pulizija. M'għandix għalfejn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.